Evidenti, id diviżjoni l ġabet maħħa taqliba fil-kabinet ta' fil Roberta Bela. Fl-attività politika tal-ħad fil-ħodu, fost il-folla laburista Silvio Parnis u Giulia Farrugia Portelli ma derum kien. Dan fil waqt li l eks ministru tal-edukazzjoni o Bonici li postu unata l ġustin Karwana affronta l-mexej laburista għal il-partitari, ftit wara l-inata ministeru ġdid fi ċentru Nazjonali Laburista, Roberta Bella għall il poplu Malti apprezza kem edin f-situazzjoni tajba f-pajizna brabta mal-Covid-19. Dawar li fis 37 ġimgħa tal-pandemija ġew irreġistrati 385 każ ġdid. Għax is-sitwazzjoni stabbli u sitwazzjoni taħt kontroll. F'pajjiżni iva nisħaq li s-sitwazzjoni hija stabbli u taħt kontroll. Għalih, ir-riċetta tal-Gvern li bħalissa qed tirriżulta f'1165 każ attiv għalih ħadmet. Riċetta li ħadmet. din nejxu f'normalità bideja fuq il-kuxjenza, najt, illi għamilna dakollu illi stajna namlu, u wizjet minn dak kollu stajna namlu, biex niproteġu l-ħajjiet ta' nis. Alġim l-unika soluzzjoni li ta' għabela biex nelmu din il-mewġa enormi ta' kazi pozittivi ta' koronavirus, ija l-inħarsu l-qoddim għal-meta ikon l vaċċin fjannar, u għal-dan reġofri l il-kuraċ. Nemmen ħafna fil-kuraċ, u jkoll li bżonnu jienu koll. Kuraċ, tama, pozittivita, ottimizmu. Qabel id-diskors tal-Prim-Ministru tħalla jindirizza l-attività politika Edward Cicluna ftit jim qabel ma nħatar gvernatur tal-Bank ċentrali, istituzzjoni suppost independenti fil-pajis. L-istqar li kien emozjonat li l il-ħolma u b'klajt karwana minn floku issa jista' jirtira bil kwit